Fit-tmiem il-ġimgħa l-Partit Laburista jaħtar deputat mexxej l-affarijiet tal-partit ġdid. Għażla li d-delegati ikunu mitluba jagħmlu wara r-riżenja tal-Ministru Konrad Mizzi ftit tal-ġimgħa ilu brabta mal-kontroversja li qamet fil-każ Panama Papers. L-elezzjoni għal-ħatra ta' deputat mexxej l-affarijiet tal-partit ġdid se ssir waqt konferenza ġenerali straordinarja bejn nhar il-ħamis 9 u l-ġimgħa 10 ta' Ġunju u f'każ ta' ħtieġa ssir ukoll elezzjoni s-sibt 11 ta' Ġunju. Il-kontestant li akkwista l-maġġoranza assoluta ta' 50% plus wieħed tal-voti validi jiġi ddikjarat bħala deputat mexxej l-affarijiet tal-partit. Jekk dan ma jseħħx fl-ewwel votazzjoni, issir votazzjoni oħra fejn jieħdu sehem biss iż-żewġ kontestanti li jkunu ġabu l-akbar ammont ta' voti fl-ewwel votazzjoni. L-aħħar ġimgħat raw 3 kandidati ta' ħila kbira jagħmlu l-kampanja tagħhom biex jikkonvinċu lid-delegati għaliex għandhom ikunu huma li jieħdu t-tielet l-iktar kariga importanti fil-ġerarkija tal-Partit Laburista. Il-kol għandhom idea differenti, għalkemm lan huwa wieħed partit b'saħħtu li jqbal l-għażla naturali tal-Maltin u l-Awċin. Il-Ministru tal-Ġustizzja Owen Bonici qed jikkandida ruħu fuq it-tema qrib tiegħek. L-qalb tal-gvern tkun fiċ-ċentru tal-qalb tal-Partit Laburista hija kruċjali biex inkomplu nwettqu il-bidla illi wedna. Jiena bdejt bħala segretarju parlamentari u mbagħad bħala ministru portafoll dejjem jikber ma' kull xahar jew tnejn li jgħaddu. U dan ifisser illi time management tajjeb b'ħafna xogħol u b'nies tajbin li jkunu jistgħu jaħdmu flimkien nistgħu nwettqu r-riżultati biex il-Partit Laburista jkun l-għażla naturali tal-poplu fl-elezzjoni li jmiss. Il-Ministru Chris Cardona għażel it-tema Partit Laburista b'saħħtu. Il-Partit Laburista m'għandux ikun partit dajjef, m'għandux ikun partit li dejjem jaqla mingħajr ma jagħmel reazzjoni. U naħseb li l-Partit Laburista f'dan l-istadju kruċjali issa f'daw ix-xhur li ġejjin għandu jkoll mhux biss isemma leħnu, imma jekk hemm bżonn isemma leħnu biktar konkretizzat, b'mod li iktar jinstema', b'mod li huwa aktar ċert minn dak li qed jgħid u ikun aktar viċin iva id-delegati tal-Partit Laburista. Fil-waqt l-avukat Stefan Zrinzo Zoppardi bena fuq it-tema nkomplu nibnu s-suċċess. Ovvjament jiena ħares lejn it-tfassil ta' pjan ta' ħidma aktar milli pjan li fih huwa estensiv b'ħafna xogħol imma huwa pjan illi importanti li tipprioritizza u jiena tneffażizzhom fuq il-5 prioritajiet. Prioritajiet li għandhom x'jaqsmu 3 max-xogħol tal-partit u 2 ma' dak li huma il-policies illi rridu mmexxu l-qudiem. Dawn huma waħda relatata mat-tisħiħ tal-ħidma tal-partit fejn hemmhekk iridu nerġgħu inqajmu l-ħidma tal-partit u nippreparaw għal kull eventwalità. L-elezzjoni se ssir ukoll fl-isfond ta' bidla li għamel il-Partit Laburista iktar kmieni din is-sena. F'konferenza straordinarja tal-Partit Laburista ġiet approvata l-emenda l-istatut imresqa mill-Eżekuttiv Nazzjonali bi 392 vot favur u vot wieħed kontra. Din l-emenda tat ċans li kull membru tal-Partit Laburista, inkluż dawk li qegħdin fil-grupp parlamentari, ikunu jistgħu jikkontestaw għal din il-kariga. Fl-indirizz tiegħu, il-Prim Ministru u l-mexxej tal-Partit Laburista Joseph Muscat kien sostna l-persuna li se tkun qed tiġi wara Tony Abela mhux biss trid tkompli tibni fuq dak li għamelu, iżda trid toħloq struttura ġdida li tagħmel lill-Partit Laburista future proof. Imma nibnu struttura li tant kemm tkun modernista, illi tkun struttura li taħseb għal futur qabel dak il-futur jasal għalina. Struttura ta' partit illi jifhem illi l-politika inbidlet u l-lum il-ġurnata in-nies iħossuhom bħala moviment iktar milli jaħdmu fi struttura ta' partit tradizzjonali fil-waqt li nirrikonoxxu li għatfadal il-lok ta' strutturi tradizzjonali. Struttura ta' partit illi tappraċċa is-social media. Il-fatt illi l-lum il-ġurnata rridu nikkomunikaw ferm aktar ma' nies illi mhux ħajitkellmu magħna, mhux ħajġu f'attivitajiet magħna, imma ħajjippruvaw jikkomunikaw b'mod ieħor. Strutturi moderni illi permezz tagħhom inkunu diġà aħna l-aktar partit politiku organizzat fil-pajjiż. Imma strutturi li jassiguraw illi għad-deċenju li jmiss, għall-10 snin li jmiss, nibqgħu l-aktar partit relevanti għal dan il-pajjiż, il-bażi ta' moviment għal dan il-pajjiż. Għax minkejja l-Partit Laburista fl-aħħar elezzjoni ġenerali li għaddiet kiseb rebħa storika,
Xorta waħda, din m'għandix isservi ta' skuża biex il-partit jieqaf mill-ħidma tiegħu. Anzi, il-partit għandu dejjem ikompli tejjeb l-operat tiegħu kif ukoll jiġġedded skont il-ħtiġijiet tas-soċjetà biex bekk jappella aktar għall-poplu. Dan il-messaġġ ħareġ ċar ħafna fil-programm speċjali li ħadd filgħodu laqgħa li 3 kandidati biex jiddiskutu l-ħsibijiet tagħhom għalli ġej. Jiena 3 raġunijiet prinċipali għalfejn għamil din l-għażla. L-ewwel nett jiena nemmen bisħieħ fil-valuri li ħaddan il-Partit Laburista. Irrid nara li dak il-valuri jibqgħu jitħadmu u jitmexxew il qudiem fis-soċjetà Maltija. It-tieni, jiena servejt fil-Partit Laburista u rrid inkompli nservi fil-Partit Laburista u għalhekk din l-għażla qed nagħmilha biex jiena nagħti dak kollu meħtieġ, nagħti l-ħin tiegħi kollu meħtieġ u nagħmel bħala priorità tiegħi il-ħidma fih dan il-Partit Laburista. Owen, tgħidilna ftit? 8 snin ilu konna ħadna deċiżjoni bl-għażla ta' Joseph Muscat bħala Prim Ministru kap tal-lum il-Prim Ministru dak iż-żmien għażilni bħala mexxej tal-Partit Laburista. Dak kienet deċiżjoni kruċjali li deċiżjoni waħda konna biddilna il-futur tal-Partit Laburista. Issa qegħdin f'pass ieħor tal-ġenerazzjoni rebbieħa. Qegħdin f'għażla fejn iridu nażlu dik il-persuna li għandha tkompli tkabbar din il-ġenerazzjoni rebbieħa. Din hija għażla importanti ħafna d-delegati, għandhom għażla qudiemhom, jiena perswas li se jagħmlu l-aħjar għażla biex il-ġimgħa d-dieħla nkunu nistgħu nkomplu nħaddmu u nkabru il-Partit Laburista żmien li ġej. Chris? Jiena naħseb illi dan il-mument tajjeb li wieħed jgħid li għandna gvern b'saħħtu, gvern li qed jagħmel u jikseb riżultati b'saħħithom ħafna, gvern li għandu Prim Ministru illi huwa statista, u wasal iż-żmien issa li nifukaw kif ħanamlu Partit Laburista b'saħħtu biex jilqa' l-isfidi tal-lum biex jassigura li sentejn oħra ikun hemm it-tieni term immexxi minn Prim Ministru Joseph Muscat biex nassiguraw ukoll li nkunu aktar viċin l-attivisti tal-Partit Laburista. Kien programm li ra diskussjoni ħajja li wara kemm il-Partit Laburista jinsab b'saħħtu bid-delegati għandhom għażla mill-aktar interessanti. Ma' Chris niftakar illi barra li bdejna flimkien bħala forum żgħażagħ Laburisti, niftakar l-ewwel jiem ta' dan il-gvern fejn kien jiċempilli u jiġi b'ton naqra nkwetat jgħid li taf x'għamlu dawn u jsemmili kumpanija partikolari jgħid li żammew kollox immissa ġew jgħidulna ħajkaċċu mitruħ. X'ħan għamlu? U rridu nivvintaw xi ħaġa, rridu nsibu mod u sibnieh biex nies li llum qegħdin fix-xogħol tagħhom li qegħdin jarawna aktar x'illum ma jafux li kienu ħajtilfu l-post tax-xogħol tagħhom u dawk huma xi kultant l-isbaħ headlines huma dawk li qatt ma jidhru. Dak huma l-isbaħ affarijiet. Meta tara l-għada fil-gazzetta fejn taf li hemm problema kbira ħafna f'xi kumpanija partikolari u ħadd ma jitkellem dwarha għaliex għax issolvija qabel ma ssir problema. U Chris kien kruċjali biex jagħmel dan kollu kif kien kruċjali huwa kruċjali biex wassalna il-proġett tal-shipbuilding u ħanwasslu issa kalla jrid tal-White Rocks. Ma' Stefan ħdimna mill-viċin ħadem ukoll ma' Lewis biex immodernizzajna lill-partit kien kruċjali biex ikonna strutturi ġodda fih dan il-Partit Laburista illi ħadmu u li wrew illi jaħdmu biex għamilna bidliet illum jidru żaru forsi niċċajtaw dwarhom ma kienu diffiċli bħal meta bdinna l-arma tal-partit, ġifieri kien hemm konvinċina minnkom naħseb sal-lum il-ġurnata għadhom naqra hekk fuq għali ma tantx ħafru wieri, imma kienu affarijiet żgħar ma kruċjali fejn ikkonvinċejna dwar il-bżonn ta' dan kollu. U kienu wkoll il-bniedem illi ftit wara li konna fil-gvern flimkien ma' Joe Mizzi ġew għandi fuq il-proġett tal-Parlament il-ġdid, kontijiet tilejn u niftakar għamilna flimkien ceiling għedna daqshekk mhux iktar minn tant flus ħajintefqu, araw li jsir fil-ħin għax ma jistax ikun inkomplu nonfqu l-flus u l-affarijiet dejjem jiżlittaw minn ħin għal ieħor. Nirringrazzja Stefan x'kien il-bniedem jirnexxielu illi jagħmel din il-biċċa xogħol dal-proġett tant kbir massiv jagħmlu fil-ħin illi konna stipulajna u mingħajr ħela ta' riżorsi. Bl-istess mod il-ħabib tiegħi Owen miż-żmien għal żmien matul din leġislatura fdajtu dekasteru wara l-ieħor id-deliverja biex ngħidu hekk b'mod sod ħafna beda bħala segretarju parlamentari sar ministru u
zitlu responsabiltajiet għax rajt illi f'dak illi jagħmel iwettqu bis-serjetà. Illi jekk ikun hemm problema jibgħat għan-nies, jitkellem man-nies u jsolvija l-problema man-nies. U naħseb dak huwa xi ħaġa kruċjalissima fil-mod ta' kif qed jiddeliverjaw. Jien li nieħu pjaċir li nara meta nara dawn il-ħbieb tiegħi kollha huwa qed jikkommettu ruhom illi jitla' min jitla' jridu mbagħad jaħdmu flimkien. Fuq kollox, bl-għażla ta' din il-ġimgħa, il-Partit Laburista se jkompli ħares il-qudiem biex jiġġedded, biex jkompli jiddiskuti, biex jerbaħ u jkompli ibiddel lil Malta. Jien il-rol tiegħi mhux nibnu l-ħitan biex inżommu mill-attakki, imma jekk imqar imbena ċint f'dawn l-aħħar ġimgħat, dak iċ-ċint bulldozer inkaxkruh lilin ħalli nerġgħu nibdew nitkellmu iktar man-nies. Nammettu fejn żbaljajna, ngħidu l-affarijiet it-tajba li għamilna u nerġgħu naqbdu dik il-mentalità pożittiva illi tant għamlet il-naġid u tant il-ewwel wieħed nemmen fiha.